Maruska aħna mill-aħħar Maruska l-aħħar mistieden li għandna miegħi għandi lil-Kane Sajt huwa manager għall-komunikazzjoni fiħdan il-Fondazzjoni tal-lob responsabbli. Kane, kif inti l-ewwel net? Ninsab tajjeb, insallimlek Brian, Angela, lit-tim kollu tagħkom u lit-telespettaturi. Kemm għandna atmosfera ħelwa mill-craft, mill-kċina, ftit minn kollox. Ekku. Sena wara l-oħra dejjem timprovjaw. Ekku, ekku. Mela, Kane, illum proprju ħankun qegħdin nitkellmu fuq suġġett kemm xejn ovvjament anke sensittiv, ħankun qegħdin nitkellmu anke fuq il-problemi kkawżati mill-lob aċċessiv, anke l-lob tal-azzard aċċessiv fuq il-post tax-xogħol. Iva, iva, Brian, ejja ngħidwa kif inhi. Il-bniedem iqgħod ta' ammont sostanzjali ta' ħin fuq il-post tax-xogħol. Normalment qatta' aktar ħin viċin il-kollegi tiegħek milli mal-familja, mal-raba tiegħek. Allura it goes without saying li il-bniedem iġor miegħu il-pożittiv u l-negattiv tiegħu fuq il-post tax-xogħol. Iva sitwazzjonijiet ta' vizzji fuq il-post tax-xogħol nitkellem in ġenerali ikun hemm. Ma nistgħux neħbew wara subajna. Vis-a-vi il-lob tal-azzard huwa daqsxejn aktar sensittiv għaliex. U antipatku wkoll għax għall-kuntrarju tal-vizzju l-oħrajn bħall-vizzju tad-droga, tat-tibjib, tal-alkoħol, il-vizzju tal-lob tal-azzard m'għandux konsegwenzi fiżiċi. Allura il-persuni tal-madwar aktar diffiċli biex jindunaw lill-persuna għaddejja minn sara. Issa il-vizzju fuq il-post tax-xogħol huwa xafra li taqta' miż-żewġ naħat. Għaliex? Għax inti għandek l-effett fuq l-individwu fuq l-vizzjat li mhuwiex attent 100% fuq il-post tax-xogħol. U fuq in-naħa l-oħra għandek il-kumpanija li qed tnaqqas mill-profittabilità, qed tnaqqas mill-perċezzjoni sana li hija titwassal hemm barra, qed tnaqqas mill-attendenza tal-ivvizzjat li issa nitkellem aktar il-qudiem ikollok ħafna aktar sikk, ħafna aktar assenteiżmu minn fuq il-post tax-xogħol. U llum il-ġurnata dan din l-ideoloġija wara l-vizzju fuq il-post tax-xogħol dejjem qed tevolvi għaliex. Għax fejn qabel in-norma kienet li inti tqum filgħodu u s-suq biex tmur għax-xogħol llum il-ġurnata taħdem mid-dar. U xorta ikun hemm każijiet interessanti ħafna ta' vizzji mill-remote working, mill-telework. Imma jgħan nitkellmu fuq il-post tax-xogħol fiżiku. L-imgħallem irid tisaqsi ċertu mistoqsijiet, Brian. X'inhu huma dawn il-mistoqsijiet? L-individwu qed ikun aktar assenti fuq il-post tax-xogħol, qed jirrapporta l-marit, li jirrapporta sikk aktar iva mill-ilha. Qed jaħrab qed jillarga minn fuq ix-xogħol fejn qabel ma kienx. Fuq il-post tax-xogħol qed juża l-apparat teknoloġiku jew inkella l-mobile meta dan ix-xogħlu ma jirrikjedihx. Qiegħed llum il-ġurnata din tista' hija ħafna iktar faċli għar-raġuni li anke hemm hawn ħafna pereżempju online casinos. Li dan ekku, ekku, ekku. Mill-post tax-xogħol huma faċli li taċċessom. Ekku, allura aktar irridu noqogħdu bajnejna miftuħin. Anke ħansemmi xi ħaġa vis-a-vi ħruġ team building events. Pereżempju l-persuna partikolari dejjem joħroġ bl-idea li t-tim imur f'każino partikolari. Hemmhekk fejn l-imgħallem għandu jagħmel 1 plus 1, il-manager għandu jagħmel 1 plus 1 u ovvjament mhux jiġbed l-attenzjoni quddiem il-kollegi l-oħrajn fid-der
imma jiġbed daqxejn il-ħaddiem fl-uffiċċju u jitkellem wara bibien magħluqin għaliex għaliex iridu nkunu sensittivi vis-a-vi l-issju partikolari. Sitwazzjonijiet oħrajn, pereżempju il-ħaddiem jitlob li jibda jitlob li jitħallas minn qabel. Qabel l-aħħar tax-xahar jirrimarka pereżempju żewġ indirizzi tad-dar differenti. Dawn huma kollha tricks li tajjeb li jew pointers aktar mill-li tricks li tajjeb li l-manager iżommu f'moħħu ħalli jimmaneġja aktar is-sitwazzjoni b'mod professjonali. Immiva Brian, dawn l-affarijiet jinqalgħu jridu nżommu għajnejna miftuħin għalihom. Issa, pereżempju, x'għandek jekk inti pereżempju konċernat li wieħed mill-ħaddiema tiegħek għandu din il-problema biex nirreferu għalija hekk. X'għandek istaqsi? Kif għandu jkun l-approċċ tiegħek fuq ma' din il-persuna? Kif qed inti diġà tkun sensittiv ħafna wkoll. Però x'inhu dawk l-affarijiet forsi bażiċi li wieħed jista' jagħmel? Ara, biex nirrepeti l-attendenza fuq ix-xogħol, il-ħin li l-persuna jkun qed iqatta waqt il-ħidma tiegħu kif qed iqatta. Kif qed fuq il-laptop il-ħin kollu waqt il-break. Qed jieħdu l-break qed jissoċjalizza mal-kollegi l-oħrajn jew qed jibqa' fuq il-laptop jew qed jibqa' fuq il-mobile. Again, dawn huma pointers mistoqsijiet li jisu tip ta' self-test, Brian. Issa, per eżempju, ma' jena jgħidu għajet jena u għet ninnota kollega minn tiegħi. Li għet ta' finti l-bicċa kbira għal-postijiet ta' xol. Kun hemm per eżempju, desk dej xulxin. Allura wieħed anka faċli jista' jinduna anka wieħed xi jkun qed jagħmel. Mhux għax tkun qed tissindika ma' awtomatikament l-ispazju jkun anka ristrett, allura faċli tara xi jkun qed jagħmel. F'każ li tinduna li kontinwament qed taraf xi tip ta' website u forsi qed jagħmel sewwa. Għandek jiena, per eżempju, għandi n-approċċ jaħil dal-persuna, għandi n-prova. Għandek b'mod amikevoli u b'mod sensittiv u b'mod privat, mhux quddiem il-kollegi l-oħrajn, iva, kollega għandha tmur fuq kollega ieħor jew oħra u saqsi isma, inti kollu sew isma. Qed narak daqsxejn depressed dan l-aħħar, trid titkellem, trid. U tieħu l-affarijiet minn hemmhekk, il-komunikazzjoni hija iċ-ċavetta fejn jidħol il-vizzju. Biex immur daqsxejn oltre barra l-mistoqsijiet li manager għandu jistaqsi, li mallem għandu jistaqsi, tajjeb li fuq il-post tax-xogħol ikun hemm an addiction policy. Jew inkella f'dan il-każ gambling policy. Titpoġġi madwar il-mejda mal-ivvizzjat imma li jkun hemm policy importanti ħafna ħalli mhux day by day management imma jkun hemm preparazzjoni għal ċertu sitwazzjonijiet li jistgħu jinqalgħu. Barra minn hekk tajjeb ukoll li fuq il-post tax-xogħol jitqasmu materjal ta' informazzjoni vis-a-vi l-op responsabli, l-op tal-azzart responsabli u ikun hemm meetings, healthy meetings li across the board li jingħataw informazzjoni fejn persuna tista' tieħu s-support vis-a-vi qed nitkellmu hawnhekk il-lob tal-azzart. Il-fondazzjoni l-op responsabli li jiena nirrappreżenta Brian lan tagħha huwa li tqajjem dan l-arfien, mhux biss fuq il-post tax-xogħol imma anke fl-iskejjel primarji, sekondarji, post-secondary schools, f'casinos, land-based gaming parlors ukoll u madwar is-soċjetà. U ninformawhom ukoll servizzi ta' support aħna noffrulhom. Il-fondazzjoni toffri s-servizz ta' support wieħed 777. Dan huwa support line fejn persuna li tkun qed bagħti il-lob tal-azzard ikun qed iniżilha daqsxejn il-kuxjenza
jew saħan sitra tkun qed baqgħet il-vizzju patoloġiku, tista' ċċempel fuq dan in-numru għandna staff professjonali mħarreġ sena sħiħa u issemma il-karba tagħha. M'hemmx għalfejn li tkun ivvizzjat biex iċċempel, tista' ċempel għall-informazzjoni. U tista' ukoll iċċempel f'isem ħadd ieħor. Pereżempju, l-lom tad-dar iċċempel f'isem ir-raġel tagħha. Irrid nagħmel prassi hawnhekk, importanti immens li l-individwu irrid jammetti li għandu minn hemmhekk iridu bżonn is-support. Għaliex għalxejn li nċemplu, ikonna ħafna każijiet fejn iċemplu aktar minn darba il-persuni tal-madwar imma l-vizzjat ma jaċċettax li għandu bżonn is-support. Allura każijiet naħseb kienu naħseb inti taf iktar minni fejn għas ikunu biss jafu li huwa li qegħdin f'din il- min qorret jaraw li hemm xi ħaġa ħażin, però ma li għandhom problema, però ma jkunux jafu li l-gravità tagħha. Ekku, waqt il-proċess, waqt l-andament tal-attività, normalment il-persuna tinnega jew inkella tgħidlek ġibhom x'bikbar. F'dan il-vizzju partikolari il-lob tal-azzard il-persuna jinduna li daħalu f'saram u sfortunatament jista' jdaħħal f'saram il-persuni tal-madwar anke finanzjarjament meta jkun tard wis, meta l-persuna tiġi dara mal-ħajt ikollha djun, sfortunatament l-issju tal-użura tidħol fin-nofs, kulħadd jiġri wara l-persuna għall-flus, eċċetera. Idealment ma naslux sem. Kif inħossu li l-limitazzjonijiet ta' ħin u ta' flus fl-attività tal-lob tal-azzard qegħdin jinqabżu b'mod regolari li l-attività ma baqgħetx rikreazzjoni imma saret patoloġija, hemmhekk nitkellmu. Nitkellmu meta madwarna u nfittxu s-support. U l-fondazzjoni tippdija. Segwina bħalissa hija forsi għandu din il-problema. X'għandu jagħmel? Iva jirrealizza li għandu problema u jirrealizza li għandu bżonn is-support. Wieħed seba jew inkella saħan sitra tistgħu taċċessaw iċ-chatline fuq www.rgf.org.mt. Il-fondazzjoni qiegħda hemm biex tisma' l-karba u tagħti s-support. Anka dak li jkun anke jista' jibqa' anonimu wkoll. Konfidenzjalità hija dejjem assoluta. U anka l-aġenti tagħna huma imħarġin fil-konfidenzjalità wkoll. Ekku, Wayne, grazzi ħafna li kont ma kienet sezzjoni verament anka interessanti u anka bil-ħidma li tagħmlu anka fil-Fondazzjoni LOP responsabbli. Grazzi ħafna kien intaqgħu anka fil-ġimgħat li ġejjin. Sada tant aħna ħammuru anka kont ħanejt fil-kċina, ma mhux estat mhux fil-kċina. L-dinja għall-aħħar proprju ħanalqu lewa sa naqsna. Wara x'għandna. Kejn, grazzi, jiena ħan niltaqa' miegħek il-ġimgħa d-dieħla jekk alla jrid ħankomplu nitkellmu aktar dwar LOP responsabbli. Inti